Fl-Iskrittura mqazza il-ħidma li jagħmel Alla għall-ġid tal-poplu tiegħu għas-salvazzjoni tal-poplu tiegħu hija mqabbla ma' diversi xogħlijiet bħal pereżempju x-xogħol tal-fuħħari li jagħti forma li jifforma, ix-xogħol tal-assis li jassess ħalli jiddefendi lil dawk li huma taħtu, ix-xogħol tas-sajjied imma anke x-xogħol tar-raj. U Ġesu jinqeda b'dawn it-tixbijat anke biex jispjega x'inhu x-xogħol tiegħu. U jinqeda b'dawn it-tixbijat anke biex jispjega x'inhu x-xogħol tal-apostli tiegħu. Illum se nirriflettu b'mod partikolari fuq ix-xogħol tar-raj li huwa x-xogħol tal-apostli u tas-suċċessuri tagħhom fosthom l-isfijiet. X'jagħmel ir-raj? L-ewwel qabel kollox ir-raj kif jgħid Ġesu jaraf in-naċ tiegħu, jaf in-naċ tiegħu, għandu relazzjoni partikolari man-naċ tiegħu. U allura ir-raj anke ta' żmienna l-isfijiet flimkien mas-saċerdoti iridu jkollhom din ir-relazzjoni man-naċ tagħhom, isiru jafuhom, jisimgħuhom, ħalli jekk imbagħad jaraw x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom. Xogħol ieħor li semmi Ġesu li jagħmel ir-raj hu stess imma anke dawk li hu ħalli floku huwa li jgħaqad li jiġbor flimkien. Ġesu jgħid li hija xewqa tiegħu li jkun hemm merħla waħda raj wieħed. U allura se jiġbor flimkien anke dawk li għalissa mhumiex parti minn din il-merħla imma jixtiequ jkunu parti mill-merħla tiegħu. U jibgħat ukoll lid-dixxiepli tiegħu ħalli ħadd mill-iżgħar fost il-bnedmin ma jkun il-barra minn din il-merħla tiegħu. Ir-raj ovvjament jieħu lin-naċ fil-merat biex jieklu. U dan l-ikel li jagħti Ġesu u li jagħtu r-rajja tal-lum l-isfijiet flimkien mas-saċerdoti huwa l-ikel tal-kelma tal-Alla u tas-sagramenti. U allura kull darba li l-isqof jgħallem, kull darba li l-isqof jamministra s-sagramenti, jagħti l-grazzja tas-sagramenti, huwa bħal dak ir-raj li qed jitma' qed jagħti dak li hu meħtieġ għal-naċ tiegħu. Biex jaslu fil-merat, ir-raj imexxihom, jimxi biex iwassalhom fejn hemm dan il-ġid veru. U anke l-isqof irid jagħti din id-direzzjoni, irid jurina t-triq, irid ikun wieħed li jiftaħ it-triq qudiemna, jimxi magħna u jekk hemm bżonn jimbotta lil dawk li jaqtgħu qalbhom, jerfa' lil dawk li huma dgħajfin. Dawn huma kollha tixbijati li juża Ġesu fil-Vanġelu u li jixtieq li anke d-dixxiepli tiegħu ikompluhom fid-dinja llum. Fl-aħħar nett, ir-raj jiddefendi lin-naċ tiegħu. Ġesu jgħid li r-raj it-tajjeb differenza mir-raj il-mikri jidħol bejn il-lupu u n-naċ biex jagħti ħajtu ħalli jsalva lin-naċ. U allura kull darba li r-raj iwissi, kull darba li r-raj jipprova jiftaħ għajnejn in-naċ tiegħu in-nies mill-perikli li jista' jkun hemm madwarhom huwa bħal dak ir-raj li qed jiddefendi lin-naċ. U dan jagħmlu saħansitra sakemm jagħti ħajtu, sakemm jidħolu bejn il-lupu u n-naċ. Dan kollu għamlu b'mod mill-aktar speċjali Ġesu innifsu. Ħalla din il-ħidma fidejn l-isfijiet, fidejn l-apostli. L-isfijiet flimkien, mhux kull wieħed għal rasu ma flimkien mal-Papa l-ewwel wieħed fosthom. U flimkien ma dawk kollha li jgħinuhom is-saċerdoti imma anke l-insara kollha qed ikomplu din il-ħidma tar-raj fil-ħidma tagħhom ta' kuljum mal-poplu Nisrani.